illi noqsu fil-weight. Jekk nistgħux noqsu bl-eżerċizzju biss. Jew kif nagħmlu dieta jew noqogħdu attenti kif niklu. Proset, mela, l-exercise Marika l-għunet grazzi minn ġdejta l-istedina, mux dejjem ninsa. Huwa wieħed mill-ftit affarijiet li nista' nagħmlu fil-ħajja illi indipendentament minn kemm niklu x'niklu, xorta jista' jagħmel id-differenza. U ħanispjega għax hawn minn din ma jifhimx sew. Mela, jekk jiena nibqa' nikol kif jien, tajjeb, u bil-mod il-mod qiegħed inżid il-pis. Irrid nara li qed nikkontrolla kemm qed niekol, imma jekk daħħalt fix-xena l-eżerċizzju, dak biss ħajżomm il-breaks proset. Mela jekk pereżempju bniedem kien tila l-mod tal-kelma jien naf 3 kilos fis-sena, hemm min ħafna iktar kull sena, ta' ma ejja ngħidu 3 kilos fis-sena. Il-fatt li daħħalt l-eżerċizzju hemm probabilità qawwija li flok ma jitla 3 kilos, jitla kilo jew ma jitla xejn, jew saħansitra għax da sabiħ tal-exercise Marika, dak li jgħidulu ir-ripple effect. Għandek min illi laqqas biss jinduna, il-fatt li daħħal l-eżerċizzju, aħna qed ninstigaw illi ġisimna moħħna jibda jirċievi s-sinjal ta' I am full ħafna iktar b'mod effiċjenti milli ma nitrenjawx. Mela jekk jiena kielt platt illum, tajjeb, illi fih ftit minn kollox. L-istess platt, jekk niklu wara li bdejt nagħmel l-eżerċizzju, dak il-platt issa qed jimlini ħafna iktar, moħħi qed jgħid li I am full, kumparat ma meta jiena ma kontx nitrenja. Jiġifieri anka għall-ammont ta' kemm nintlew ħajjagħmel effett. Ħankun l-avukat tax-xitan, għax f'dan misillek jiena ġeneralment meta nibda nitrenja iktar nikol għax jistgħu jinfetaħ li l-aptit. Hemm it-tipi ta' eżerċizzju u hemm it-tul tal-ħin. Aħna fil-fatt speċjalment. U nimmaġina wkoll bil-konsistenza. Inti naħseb l-ewwel ftit jiem jew ġimgħat li tibda titrenja sakemm ġismek jidra s-sistema wkoll tal-lifestyle tiegħek ukoll. Kollox irid il-ħin tiegħu biex joqgħod. Hemm anke variables pereżempju norqod biżżejjed għax inqas ma norqod iktar ħajkolli ġuħlada. Jaffettwa wkoll it-temp, iktar ma jibda jiksaħ iktar ikollna bżonn anke illi niklu. Imma semmejt inti punt tajjeb ħafna, it-tip ta' eżerċizzju jvarja wkoll. Min imur jom mhux se tibqax tmur tom, però tajjeb ikun jaf illi aħna iktar mandumu nomu, ġifieri anke jekk taqbeż pereżempju 3/4 sija u nofs, iktar hemm ċans illi jkollna l-hunger signals illi qed jgħidu n-nies ma' murkut. Tajjeb, waqt li eżerċizzju li jkun iktar intensiv imma fiqsar ħin, għalhekk huwa anke aktar rekomandat għal min jixtieq li jaqbad sistema li jżomma, għax apparti li waqas il-ħin mela nofsija kollox pereżempju ndaħluha darbtejn tlieta fil-ġimgħa ħafna minnha u min qed jarana u jgħid li m'għandniex nofsija ngħidlu ara x'ħad tagħmel għax li m'għandekx nofsija li kien nifsek hija problematika. Għax kollox insibu ħin u għamxur li nofsija minna u minn hemm kulħadd jista' jsib. U min jgħid li ma jsibix, onestament ngħidlu ħares sew lejn ħajtek minn fejn ħaġġiba dik in-nofsija għax jekk inti m'għandekx nofsija għal saħħtek u għal kuntentizza u biex torqod aħjar biex tqum aħjar biex joqogħdulek il-ħwejjeġ, x'hemm daqshekk iktar importanti fl-24 siegħa. U ħafna min nies jaħsbu hekk għax inti tant aħna għaddejjin ħajja maġla. Kulħadd jaħdem u kulħadd għaddej minn ħaġa l-oħra illi sakemm naslu naħseb id-dar flaxija kulħadd ikun eżawrit u jkun għajjin. So forsi l-iktar ħaġa importanti li nippruvaw ndaħlu xi ħaġa filgħodu. Pereżempju, għandek min imur waqt il-break, mela mhux il-ħin imma li nagħmilha. Issa mhux se ngħidlek mur kull u bqa' sejra training, għax dejjem ħallu dak is-sija satej, forsi anke aktar biex nikluh. Imma kif qed tajb ħafna inti kif bdejt lill-mistoqsija, dak l-eżerċizzju anke jekk daħħalna lilu biss qabel ma nibdew naraw anke x'ħanibdlu fid-dieta, tant għandu effetti diretti u indiretti illi it's a big loss jekk ma jkunx bħala parti mill-weight loss plan illi semmejna.